15 ta' Ottubru, Santa Teresa ta' Avila. Jew ta' Ġesu, Verġni u Duttur tal-Knisja, għexet bejn l-1515 u l-1582. Santa Teresa twildet f'Avila, Spanja, fit-28 ta' Marzu għand familja sinjura. Telat ta' natural ħelu u vivaċi. Meta kellha 7 snin, hi u huwa iżgħar minnha, wara li qraw xi ħajjiet ta' qaddisin martri, ġiethom f'moħħhom li jmorru għal missjoni biex imutu martri. Iżda ma laħqux tbedu wisq mid-dar meta iltaqgħu ma' tijjuhom u ħadhom lura għand ommhom. Meta kellha 12 sena omma mietet. 3 snin wara uħta l-kbira li kienet tieħu ħsieb id-dar iżżewġet u l-missier daħħal lil Teresa mas-Sorijiet Agustinjani. Wara sena u nofs mardet u kellha tmur lura lejn id-dar. F'dawn is-snin kienet bierda ħafna fir-reliġjon. Imbagħad f'daqqa waħda fl-1535 iddeċidiet li tidħol soru mal-Karmelitani li kienu f'Avila. Missiera għall-ewwel ma ridix, iżda mbagħad ċeda. Sena wara li daħlet soru ipprofessat, imbagħad ġie fuqha żmien twil ta' mard u ta' nixfa fil-ħajja spiritwali. Meta missiera kien marit imarret iddur bih. Il-mewt tiegħu ġabet bidla ġo fiha għax marret għand il-konfessur tiegħu u dan ordnara terġa' tibda titlob. Issa kienet qrib l-40. Imbagħad beda jkollha esperjenzi spiritwali li nafu bihom għax hi niżlithom b'mod ċar u b'sena l-aktar kbira f'kotba li llum huma meqjusa bħala klassiċi spiritwali. L-awtobiografija Mixja tal-Perfezzjoni u Il-Kastell Ġewwieni, kitbet ukoll diversi ittri. Fl-1560 ġie għal ħsieb li tirriforma l-ordni tagħha u iġġeddet l-awsterità u d-dixxilpina li kellha qabel u fl-1562 bl-għajnuna ta' San Pietru ta' Alcantara minkejja bosta taħbit u tfixkil rat l-ewwel 4 solijiet Karmelitani skalzi jilbsu l-libsa l-ġdida fil-monasteru l-ġdid ta' San José f'Avila. 6 xhur wara, meta ġija l-permess, marret tgħix magħhom. Xahar wara ġiet magħżula biex tkun is-superjura. Wara xi snin ta' ħajja kwieta bdiet tiftaħ kunventi oħra imxerdin ma' Spanja. Fl-1568 bl-għajnuna ta' San Ġwan tas-Salib waqfet l-ewwel monasteru tal-Patrijiet. B'kollox hija fetħet 17 il-kunvent tas-Surijiet u 15 tal-Patrijiet. Santa Teresa ta' Avila kellha wkoll devozzjoni speċjali lejn il-Patriarka San Giuseppe. Il-kunventi kollha tal-Patrijiet u tas-Sorijiet Karmelitani skalzi li hija waqfet poġġiethom taħt il-patroċinju tiegħu. Santa Teresa tikteb hekk: Jinħad b'avukat u patrun tiegħi lill-Glorjuż San Giuseppe. Rajt u missejt tassew li l-għajnuna tiegħu hija wisq akbar minn dak kollu li stajt nittama. Kunu devoti b'mod partikolari ta' San Giuseppe li għandu wisq qawwa u seta' quddiem Alla. Tħabtet u batiet biex iġġeddet l-ispirtu ġenwin Karmelitan skont ir-regola ta' ħajja ta' San Albert, hekk li sa mewta fl-1582 rat jinfirxu daqs xejn inqas minn 17 il-monasteru tas-Sorijiet tagħha u Alla ried illi flaqa tas-sew provvidenzjali mal-Patri Sażuħ Karmelitan Juan Yepes hija tirbaħ għall-kawża tagħha lil dan il-qaddis hekk li bis-saħħa tiegħu b'isem ġdid ta' Ġwan tas-Salib setgħet torganizza r-riforma tagħha fost il-Patrijiet ukoll u sa mewta tara jinfetħu 15 il-kunvent tal-Patrijiet tagħha li bdew jissejħu Karmelitani skalzi. Fl-aħħar vjaġġ tagħha fl-1582 wara li fetħet monasteru f'Borges telqet lejn qalba de Tormes. Meta waslet fl-20 ta' Settembru kienet għajjina ħafna u marida, inxteħtet fis-sodda u mietet ftit ġranet wara fl-4 ta' Ottubru. Fl-1622 il-Papa Grigor 15 ikkanonizza u
u fl-1970 il-Papa Pawlus VI ipproklama duttur tal-Knisja flimkien ma' Santa Katarina ta' Siena. Teresa għaddiet mill-kriżijiet ibsin tal-mart u tal-bruda spiritwali. Wara din il-kriżi ta' snin twal fil-ħajja reliġjuża, il-grazzja ta' Alla refeta u għenita terġa' ssib lil Ġesu. Qalba saret ħuġġiġa waħda ta' mħabba tremenda għal Ġesu. Kella diversi deriet mistiċi u bdiet tintilef festa sifih. Saret ta' bilħaq Teresa ta' Ġesu. Hija kellha żwieġ mistiku ma' Ġesu u dan f'okkażjoni meta kienet qed tirċievi l-Ewkaristija. L-ispiritwalità ta' Teresa hija waħda tassew profonda. Għaliha l-unjoni ma' Ġesu hija l-fus ta' kollox fil-ħajja tan-Nisrani. Araw bliema reqqa din il-mistika kbira tispjega dan. Min għandu miegħu lil Ġesu Kristu bħala ħabib u mexxej twajjeb, għal kollox jiflaħ, għax hu jenna, iqawwina, qatt ma jonqosna u hu vera ħabib sinċir. Jiena nara ħaġa ċara li jekk irridu noġbu lil Alla u nirċievu grazzi kbar minn għandu u jrid iwassalna kollox permezz tal-umanità qaddisa ta' Kristu, li fiha il-majestà tiegħu qal li ssib l-għaxqa tiegħu. Bosta drabi dan tallimtu bl-esperjenza u qaluli l-mulej innifsu, rajt bajnejja stess li minn dan il-bieb għandna ngħaddu jekk irridu li s-sultan kbir tagħna jiftħilna beraħ is-sigriti kbar u għolja tiegħu. M'għandniex infittxu triq oħra, imqar jekk inkunu lħaqna l-quċċata tal-kontemplazzjoni. Din it-triq hija żgura huwa Sidna Ġesu li minnu u bih jiġina kull ġid u jallimna. Jekk inħarsu lejn ħajtu ma nsibux xempju aħjar u aktar perfett li nistgħu nimxu fuqu. X'neħtieġu aktar milli jkollna magħna ħabib hekk twajjeb li ma jitlaqniex waħedna fit-taħbit u tfixkil kif jagħmlu l-ħbieb tad-dinja? Ħini min iħobbu bil-qalb u tas-sew u jżommu dejjem miegħu. Inħarsu lejn il-glorjuż Apostlu San Pawl li donnu ma kienx jista' joqgħod bla ma jsemmi l-Ġesu b'fommu u li kellu dan l-isem miktub u mnaqqax f'qalbu. Meta fimt dan, stħarriġt bir-reqqa l-ħajja ta' xi qaddisin li kienu kontemplattivi kbar bħal San Franġisk, Santa Tnin ta' Padova, San Bernard, Santa Katarina ta' Siena u sibt li huma ma għaddewx minn triq oħra. Jeħtieġ li aħna nimxu minn din it-triq b'libertà sħiħa, mitluqin għal kollox f'idejn Alla. La darba l-majnistà tiegħu oġbu idaħħalna fost dawk li huma mitħlaw fidili tiegħu imweġbuh minn qalbna. Kull meta naħsbu fuq Kristu, għandna niftakru dejjem bliema mħabba xerret fuqna tan grazzi u ġid u kemm kbira l-imħabba li jurina Alla meta tagħna ran hekk kbir tal-imħabba li għandu għalina, għax l-imħabba tistenna l-imħabba. Mela nagħmlu ħilitna u kollha biex dan insommuh dejjem quddiem għajnejna u hekk nitħeġġu fl-imħabba għax jekk Alla jagħtina darba l-grazzja li din l-imħabba titnaqqax fil-qiegħ ta' qalbna, kollox isirilna mill-leħfef u naħdmu ħafna fl-iqsar żmien bidbatija ċkejkna. U għalik, Ġesu huwa il-ħabib l-aktar intimu li miegħu tħossok komda jew komdu tiftaħ qalbek fit-talb. Inti tqisu bħala l-arus ta' ruħek, hekk li l-għena tiegħek issibu fl-issir taf dejjem iżjed dwaru tqattaħin miegħu u titgħallem minnu. F'mumenti ta' nixfa, meta donnu l-mulej mhux qiegħed miegħek, inti tibqa' tħobbu u tagħmel qatti ta' fidi fih, tibqa' tafdah, tittama fih u tistennih bħalma l-arajjes jistennew lil xulxin bil-qalb. Talba mill-liturġija tas-Sijat. O Alla,
Int anqalt li Santa Teresa ta' Ġesu bl-ispirtu tiegħek biex hija turi lill-Knisja it-triq tal-perfezzjoni. Għamel li fil-ħobs tat-telim tagħha tas-sema insibu dejjem l-ikel spiritwali tagħna biex nitħeġġu bix-xewqa tal-qdussija tas-sew. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.